Kieku kellek okkażjoni ta' darba li għal ftit ħin tiltaqa' ma' Alla. U f'din l-okkażjoni għandek ċans tagħmillu mistoqsija waħda. Kieku liema mistoqsija tixtieq tagħmel? Ħa nisimgħu x'kitbu uħud minn sħabkom. Alla kellu jkun hawn dan il-ġlied kollu u ġibtni daqshekk kif fortunata li għandi familja. Ngħidlu, għaliex id-dinja ġiet hekk, kulħadd jindaħal f'kollox. Għaliex m'hawnx il-qbil bejn il-persuni u kulħadd irid ikun bħal ħaddieħor. What's my purpose in this world? And why didn't you bring me like all the other girls who are beautiful and thin? Għaliex fid-dinja hawn ħafna ħdura u ħażen? Mulej, għalfejn ma nistax ikolli ħabiba li hija sinċira u li ma titlaqx għal xejn. Għaliex mhux kulħadd jiġi trattat l-istess? Min hu x-xurtjat u min hu inqas ix-xurtjat. Għaliex spiċċajt inħobb lil nies li dejjem jitraduni?